Ir-rapporti ta' abbuż minn membri tal-Knisja f'Malta is-sena l-oħra baqgħu fl-istess ilma. Dan intqal fil-Gazzetta Kulħadd li kkonfermat li r-rapport annwali dwar l-abbużi se jkun ippubblikat fil-ġranet li ġejjin. Is-sena li għaddiet kien hemm 24 każ u jidher li l-każijiet għal din is-sena jammontaw bejn wieħed u ieħor għall-istess numru. Dan ser ikun it-tielet rapport wara li l-Arċisqof Charles Scicluna kien waqqaf il-Kummissjoni Ejjew Għandi bl-iskop li turi aktar trasparenza fil-mod kif jiġu trattati każijiet ta' din ix-xorta. Ir-rapport li se jkun ippubblikat jinkludi biss il-każijiet tal-2017, hekk kif rapporti li saru din is-sena mhumiex ser jissemmew. Fost ir-rapporti riċenti insibu l-każ tal-Arċipriet Emeritu Monsinjur Ewkarist Sultana. Brabta ma' dan il-każ tkellem il-kap tas Safeguarding Commission Andrea Zoppardi fejn qal li kien hu li talab lill-Isqof Mario Grech biex Monsinjur Sultana jitwaqqaf mid-dmirijiet spiritwali tiegħu sakemm jiġu fit-tmiemhom l-investigazzjonijiet. Intant, mill-24 ilment li kienu msemmija fl-aħħar rapport ippubblikat, dak tal-2016, 12 kienu minuri fil-waqt il-kumplament kienu adulti. Il-kulħadd żiedet tgħid kif minkejja li ġiet imwaqqfa din il-Kummissjoni, il-Knisja xorta waħda għandha tiġi kritikata fuq dan. Dan der ċar x'in inqalet il-kwistjoni tas-Saċerdot Bormlis li baqa' jqaddes f'Malta għalkemm kellu xi każijiet fl-Italja.